Fil-Parlament tal-mistoqsija tad-Deputat Laburista Gino Cauchi il-Ministru Tonio Fenech qal li fl-ewwel 4 xhur tas-sena il-kumpanija ARMS ħarġet 1331 ittra ta' twissija finali għal sospensjoni tas-servizz tad-dawl u l-ilma fuq kontijiet domestiċi u 398 twissija fuq kontijiet kummerċjali. Fil-każ tal-kontijiet domestiċi 203 xorta baqgħu ma rregolarizzawx il-pożizzjoni tagħhom jew daħlu f'xi arranġament tal-ħlas mal-ARMS, waqt li fil-każ tal-kontijiet kummerċjali kienu 118 li baqgħu ma rregolarizzawx il-pożizzjoni tagħhom. Dan wassal biex kien sospiż is-servizz fil-każ ta' dawn it-320 kont illi baqgħu ma tħallsux. Sa dan it-tant fil-Parlament sar magħruf ukoll li ta' kuljum l-ARMS jkollha mal-270 ilment mal-customer care tagħha u mal-call center dwar nuqqas taqbil fuq il-kontijiet li jkunu nbagħtu. Fl-istess ħin il-Ministru Tonio Fenech ħarab għal kollox milli jwieġeb mistoqsija illi saritlu wkoll fil-Parlament dwar possibilità ta' roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Id-Deputat Laburista Charles Mangione waqt li jirrimarka li l-prezz ta' żejt illum niżel taħt l-$84 l-barmil, staqsa lill-Ministru Fenech jekk hemmx possibilità li r-rati tad-dawl u l-ilma jkunu aġġustati l-isfel iktar u iktar fid-dawl ta' tnaqqis fl-ekonomija matul l-ewwel 3 xhur ta' din is-sena. Tonio Fenech iżda wieġeb biss illi risposta ser tingħata f'seduta oħra tal-Parlament.